Il-Ministeru għall-Ambjent għaddej bi studju biex ċerti pajsaġġi u modijiet fil-kampanja ikunu ddikjarati bħala dominju pubbliku. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera tkellem dwar dan l-istudju f'kummenti ma' One News ftit wara li għand l-awtorità tal-ippjanar daħlet lista ta' siti biex ikunu kkunsidrati bħala dominju pubbliku. Meta sit jkun dikjarat dominju pubbliku, tfisser li biex dan is-sit jiġi znaturat jew jisir żvilupp li mhux ġa eżistenti hemmhekk jkun irid jiġi awtorizzat u diklassifikat mill-Parlament. Kien f'din il-leġislatura li għaddiet liġi li tagħti s-saħħa biex ċertu siti jkunu meqjusa bħala dominji pubbliċi. L-organizzazzjoni flimkien għall-Ambjent Aħjar u l-Friends of the Earth għamlu numru ta' suġġerimenti fosthom il-Ħondoq, Fil-Qala, iċ-Ċittadella Fawdex u Manuel Island fost l-oħrajn. Il-Ministru Herrera nnifsu suġġerixxa l-Park tal-Inwadar u s-sit ta' Witomor biex it-tnejn ikunu protetti ta' din il-liġi. Herrera tkellem dwar l-importanza tal-Park tal-Inwadar fin-nofsinhar ta' Malta u kif ukoll Witomor li huwa il-pulmun tan-naħat ta' Paċifil. Ma' One News spjega wkoll il-ħsieb wara l-istudju li għaddej brabta ma' ċerti modijiet. Qed isir studju biex il-modijiet u passaġġi antiki li għandna fil-kampanja dawna jiġu dikjarati dominju pubbliku wkoll għaliex inkella ħafna minnhom qed jingħalqu abbużivament, ħafna minnhom mhux qed jostakolaw il-passaġġ tan-nies. U għanut li kollok kampanja sabiħa kien timbat in-nies ma stawx igawduha billi jgħaddu mill-passaġġi l-modijiet. Meta xi ħadd jipproponi sit biex isir dominju pubbliku jgħaddi minn proċess ħieħ. L-applikazzjoni ssir quddiem l-awtorità tal-ippjanar li tivverifika u tirriċerka l-valur ambjentali tas-sit u minn hemm is-sit imur quddiem il-Kumitat Ambjentali tal-Parlament biex imbagħad wara jkun jista' jitgħed vot fil-plenarja tal-Parlament biex qudiemu jerġa' jiġi s-sit jekk dejjem ikun hemm xi proposta partikolari dwaru.